Palazz fil-Belt Valletta inbidel f'dar għal maġistrat inkwirenti li issa għandhom binja moderna minn fejn jaħdmu, attrezzata b'żewġ awli li fihom jistgħu jisimgħu xi każijiet skont il-bżonn. Il-binja magħrufa bħala Palazzo Conte se sservi ta' spazju speċjalizzat għall-inkjesti u tinkludi wkoll ir-Reġistru tal-Qorti tal-Ġurisdizzjoni Volontarja, Uffiċċju tal-Qorti ta' Reviżjoni tal-Atti Notarili u Uffiċċju tal-Pubblikazzjoni tal-Atti Legali. Fl-inaugurazzjoni ta' din il-binja l-ġdida, l-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija s-Servizzi tal-Qrati Vanessa Grek sostniet li l-qrati għandhom jiġu trattati bħala servizz pubbliku li jwieġeb għal ħtiġijiet tal-lum u tal-futur. Hija fakret fit tkabbir sostanzjali tal-Aġenzija fl-aħħar snin b'aktar minn 580 ħaddiem fosthom kważi 100 avukat li jassistu direttament lill-ġudikatura. Spjegat aħjar l-iskop ta' din il-binja l-ġdida. Il-maġistrati inkwirenti huma l-maġistrati li jagħmlu l-inkjesti maġisterjali. U hawnhekk huma se jkollhom l-uffiċini bl-istaff tagħhom kollu hawnhekk kif ukoll għandhom żewġ awli attrezzati għalihom għal meta jkun hemm il-bżonn li jisimgħu xi xhieda jew inkella jkunu jridu jżommu xi diskussjonijiet bejniethom. L-inaugurazzjoni saret fil-preżenza tal-Prim Ministru Roberta Bela li spjega kif dan il-proġett għandu lan li jnaqqas il-pressjoni minn fuq il-binja prinċipali tal-qorti filwaqt li jtejjeb l-organizzazzjoni u l-effiċjenza tas-servizzi. Il-Prim Ministru sostna li dan huwa pass ieħor lejn sistema ġudizzjarja aktar moderna, aċċessibbli u eqreb taċ-ċittadin. Meta tkellem dwar l-investiment fil-qrati, semma dak diġitali fosthom 10 miljuni għal Court Case Management System li bħalissa tinsab fil-fażi tat-tendering, kif ukoll il-Legal Aid Management System li digitalizzat is-servizzi tal-għajnuna legali. Semma wkoll investiment ta' 2 miljuni f'sistemi ta' awdio ġodda fl-awli biex ir-reġistrazzjoni ta' seduti tkun aktar ċara u affidabbli. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard qal li bil-ftuħ tal-binja l-ġdida qed jieħu l-ħajja żvilupp legali importanti b'sezzjoni dedikata għal maġistrati inkwirenti f'binja mamra b'dak kollu li jistgħu jiġu bżonn. Huwa spjega kif diġà qed jidher il-frott ta' din l-ispeċjalizzazzjoni għaliex mill-bidu tas-sena l-oħra minn meta ġew assenjati l-4 maġistrati inkwirenti sa Awwissu li għadda daħlu 1251 inkjesta maġisterjali u ġew konklużi aktar minn 830, ekwivalenti għal rata ta' 65% ta' inkjesti konklużi. Biex bekk bil-barka mill-Arċisqof ta' Malta Charles Cicluna infetaħ Palazzo Conte f'impenċar mill-Gvern li jsaħħaħ mhux biss l-infrastruttura tal-qorti imma wkoll il-kultura ta' effiċjenza u servizz aħjar lejn iċ-ċittadin.